Mindu l-pandemija tal-COVID-19, l-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Konsumatur l-MCCAA irċeviet mal-mit talba minn koppji li din is-sena kienu se jgħidu s-Sinjor Si u kellhom jipposponu l-jum għażiż għalihom. Minn dawn il-mit talba li l-maġġoranza tagħhom kienu relatati mal-ikel tat-tien sessuali, madwar 10 minnhom kienu ilmenti dwar servizzi relatati mat-tiġijiet, fosthom kumpaniji li mhux jonoraw l-obbligi tagħhom. One News tkellem ma' Odette Vella, direttur tal-informazzjoni u riċerka fih dan l-awtorità, fejn spjegat li drittijiet tal-koppji varjaw skont iċ-ċirkostanzi tagħhom. Fil-waqt li l-kuntratti li ffirmaw ma' min jipprovdi dawn is-servizzi jistgħu jaffettwaw id-drittijiet u l-obbligi li għandhom lejn dawk li jkunu qed jagħtuhom is-servizz. Saħqet li dawk li qed jagħtu s-servizz fl-isbaħ jum tal-koppja għandhom jonoraw l-obbligi tagħhom. Min qed jipprovdi s-servizz għandu l-obbligu li jipprovdi s-servizz skont kif miftehim mal-koppja, fid-data miftehma, bil-prezz maqbul u arranġamenti oħra li jkunu għamlu bejniethom. Jekk hu qiegħed f'kundizzjoni li jista' jagħmel dan mela qed iwettaq l-obbligi legali tiegħu. Odette Vella komplit tispjega li hemm żewġ alternattivi f'każ li l-kumpanija li jkollha x'taqsam mat-tieġ tal-koppja ma tkunx tista' tonora l-kuntratt. Hemmhekk hemm żewġ alternattivi. Jew li flimkien mal-koppja jiftehmu fuq data alternattiva iktar il-qudiem, meta ovvjament il-sitwazzjoni tiġi aktar anormali it-tieġ ikun jista' jsir b'mod normali, jew inkella jiġi ikkanċellat il-kuntratt tax-xiri. Intant, minkejja li fil-maġġoranza tal-każijiet ikun hemm qbil bejn il-koppja u min jipprovdi s-servizz, ġieli jkun hemm każijiet fejn il-qbil bejn iż-żewġ partijiet ikun impossibbli. Fejn ma jintlaħaqx dan il-ftehim, u mbagħad il-koppja jkollha l-possibilità li tressaq il-każ tagħha quddiem it-Tribunal għall-Talbiet tal-Konsumatur u hemmhekk imbagħad li wieħed jista' jieħu deċiżjoni jekk il-koppja għandix dritt pereżempju tieħu l-depożitu lura jew kellix dritt li ma tħallas dik il-penali li forsi min ipprovdi għas-servizz rid jimponi talli jkunu ipposponew id-data.